Illum qed issir l-elezzjoni biex Lorenz Gonzi jkun ikkonfermat kap tal-Partit Nazzjonalista. Għal din l-elezzjoni l-Partit Nazzjonalista ħareġ mill-inqas vot wieħed lil persuni li kienu ddikjaraw li rriżenjaw minn ħdanu. One News huwa infurmat li tmexxija tal-Partit Nazzjonalista ħarġet vot lil Ivan John Xkembri li kkontesta l-elezzjoni ġenerali tal-2008 mal-Partit Nazzjonalista. Xkembri kien iddikjara li rriżenja mill-kariga tiegħu wara li ġie akkużat li ħasem f'ċirku ta' korruzzjoni dwar il-liċenzji fit-Transport Malta. One News jinsab infurmat li fil-każ ta' Xkembri minkejja r-riżenja tiegħu minkejja l-każ gravi ta' korruzzjoni li jinsab akkużat bih, xorta nħarriġlu l-vot biex Lorenz Gonzi jkun ikkonfermat kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan il-każ qed jitfa' dubji dwar il-mod ta' kif qed jitmexxew il-proċeduri li diġà qed jiġu kkunsidrati bħala formalità u fejn Lorenz Gonzi mistenni jikseb aktar minn 95% tal-voti. Il-bieraħ saret pressjoni kbira biex madwar 200 kunsilliera li kienu għadhom ma ġabrux il-vot tagħhom jagħmlu dan. Bil-Viċi Prim Ministru Tonio Borg iċempel personalment lil kull wieħed minnhom. Sissa qatt mhux magħruf min kienu 12 persuna li jażlu li ma jiġbrux il-vot tagħhom għall-elezzjoni tal-lum. Mara ta' 31 sena residenti ta' Sliema tinsab fil-periklu tal-mewt wara li kienet involuta f'inċident li seħħ kmieni dalgħodu f'Regional Road f'San Ġiljan. Ġuvni ta' 24 sena li kien qed isuq il-vettura li kienet fiha din il-mara ma sofra l-ebda ġrieħi. L-inċident seħħ fis-6:30 ta' filgħodu meta l-ġuvni li kien qed isuq f'direzzjoni lejn ta' Sliema għal xi raġuni tilef il-kontroll tal-karozza tat-tip Toyota Aygo bil-konsegwenza li baqa' diħel f'siġra u spiċċa f'nofs it-triq. Kawża tal-impatt qawwi, il-mara sofrit minn ġrieħi gravi. Fuq il-post issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll l-ambulanza li ħadet lil-mara l-isptar Mater Dei fejn kienet iċċertifikata li tinsab fil-periklu li titlef ħajjitha. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta mill-Maġistrat tal-Assa Anthony Vella. Għal xi ħin it-triq ingħalqet traffiku. Għawdex ukoll se jintlaqad mod negattiv bid-deċiżjoni tal-Ermalta li tnaqqas mir-rotot tagħha għal dan il-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt attività politika fix-xara Għawdex dalgħodu bħala parti mill-kampanja l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tal-10 ta' Marzu. Joseph Muscat qal li t-turiżmu ta' Malta se jintlaqat minn din id-deċiżjoni, imma t-turiżmu f'Għawdex se jintlaqat id-doppju. F'dan il-każ il-Partit Nazzjonalista jrid jerfa' responsabbiltà wara li l-aħbar dwar it-tnaqqis fir-rotot tal-Ermalta ġiet ikkonfermata mill-Ministru Tonio Fenech stess wara li fil-bidu kienet miċħuda. Joseph Muscat qal li l-Awċin għandu jkollhom l-għażla li jaħdmu f'Għawdex u mhux bil-forsi kollhom imorru jaħdmu Malta. Il-viżjoni tal-Partit Laburista l-Għawdex hija xogħol f'Għawdex għall-Awċin. Dwar is-saħħa huwa qal li Gonzi PM ma offra ebda soluzzjoni għal problema fl-isptar Mater Dei ħlif li jdaħħal aktar sodot fi kmamar li mhux attrezzati biżżejjed. U appella biex nhar l-10 ta' Marzu il-poplu jitkellem bil-vot tiegħu. L-appell imur anke għall-Awċin. Anzjan ta' 72 sena jinsab fil-periklu tal-mewt wara li ma rnexxilux joħroġ mid-dar tiegħu fil-ħin meta din inħakmet minn nirien u waqt isofri minn ħruq estensiv u bela ħafna tħaħen. Il-każ seħħ f'Mosta Road San Pawl il-Baħar għal-ħabta ta' nofs il-lejl neqsin 10. Il-pulizija qalet li aktarx li n-nirien kienu kkawżati minn heater tal-elettriku. Fuq il-post marru l-membri tal-Protezzjoni Ċivili li ħarġu lir-raġel mid-dar u kkontrollaw in-nirien. Bil-każ kien infurmat il-Maġistrat Anthony Vella. L-eks-President tal-Afrika t'Isfel Nelson Mandela ttieħed l-isptar wara li beda jħossu ġieħ f'żaqqu. Saħħet Mandela li għandu 93 sena marret lura f'dawn l-aħħar snin. Il-President tal-Afrika t'Isfel Jacob Zuma awgura fejqan ta' malar lil Mandela u qallu li kulħadd jinsab miegħu. Aktarx li huwa ttieħed fl-isptar ta' Johannesburg fejn kien ittieħed is-sena li għaddiet minħabba problemi fin-nifs. Mandela rtira mill-ħajja pubblika 8 snin ilu u l-aħħar li der fil-pubbliku kien fl-2010 fil-World Cup fl-Afrika t'Isfel. It-temp għandu jkun il-biċċa kbira sabiħ li jsir ftit jew wisq imsaħħab kultant. Viżibilità tajba. Riħ moderat mill-punent Majjistru, baħar ħafif għal moderat b'imbagħad ftit li xejn li jsir baxx mill-Majjistral. L-ogħla temperatura 15 grad Celsius, l-inqas 10 gradi. Dik tal-baħar 15 grad Celsius, indiċi UV 4.